Il-belt Siġġiwija ċittà Ferdinand sebħet tiċċelebra bil-kbir is-6 ta' Diċembru il-festa liturġika tal-Patrun San Nikola ta' Bari. Fost ix-xeni li sabu lesti għalihom it-tfal tal-Iskola Primarja Sant'Ignazju ta' Siġġiewi f'Odwa Xemxija huma esperjenzaw id-daqq tal-Marċibrjużi miż-żewġ banet Siġġiewin, xi armar tal-festa f'Ġunju, it-tfieħ ta' karti minn fuq il-bjut, id-daqq tal-qniepem il-Kampanari u l-ħruq tal-lob tan-nar mill-bejt tal-Knisja Arċipretali. Id-bissima fuq fom it-tfal kienet evidenti jekk kif id-dilettanti tal-festa ta' Siġġiewi jitellgħu din il-festa ma' tmexxija tal-iskola sabiex irawmu lil dawn it-tfal iħobbu lil raħal twelidhom u l-patrun tagħhom. Il-purċissjoni ta' tfal bdiet mill-bidħa tal-istess skola għal tul iċ-ċentru storiku sakemm waslet f'Misraħ San Nikola għad-dħul trionfali fil-Knisja. Apparti s-sem tal-Banda San Nikola u s-Siġġiewi Festival Brass Band għad ta' tfal libsu xi kostumi partikolari fosthom tal-Gran Mastru Ferdinand von Hompesch u l-istess San Nikola. Net News tkellem ma' dawn it-tfal fuq l-importanza ta' din il-festa għalihom. Nieħu pjaċir ħafna u San Nikola li hija l-patrun u l-protettur tiegħi. Jiena hija jfisser festa Siġġiewi u nieħdu pjaċir biha. Ridna naqtaw il-kursità wkoll fuq x'talmu fuq l-qaddies patrun tagħhom u deru preparati sew. Tallimna li San Nikola kien raġel mussenjur ħafna u kien ta' 3 boros li 3 tfajliet. Il-tfajliet tom 3 boros dib u li hu l-ħarsin tal-baħrin u tfal. Tallimt li San Nikola kien jgħin il-morda u billi jgħinhom kien jitih il-flus miċ-ċumnija, jitfa' il-flus miċ-ċumnija. Preżenti għal din il-festa ta' tfal kien hemm ir-raġel tal-President ta' Malta, is-Sur Edgar Preka, li notajnieh jammira li tfal tal-istess skola jimlew littri tal-kelma Listrina bil-muniti li ġabru huma stess biswit l-istatwa ta' San Nikola fil-pjazza. Intant l-attivitajiet tal-festa liturġika issuktaw l-4 filgħaxija bil-quddiesa tal-festa u l-festi esterni.